Il-ħadd it-tajjeb. Illum 6 ta' April fil-5 ħadd tar-Randan nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Arċipretali tal-Verġni Marija Kewba tal-Baħar magħrufa bħala Stella Maris ġewwa ta' Sliema. Din il-Knisja nbniet fl-1854 u ftit wara reġgħu bdew ix-xogħlijiet biex ikabruha. Fl-1977 kif tlesta x-xogħol saret parroċċa. Sfortunatament, din il-Knisja ġarbet ħsarat kbar f'Marzu tal-1942 meta ġiet ibbombardjata mill-ajru fit-tieni Gwerra Dinjija. Iżda bis-saħħa tax-xogħol li sar mill-parruċċani, parti mill-Knisja reġgħet infetħet f'Diċembru tal-istess sena. Ser jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Cicluna flimkien mal-Arċipriet Dun Dennis Xkembri u saċerdoti tal-parroċċa. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Bdejna l-aħħar parti tar-Randan imqaddes meta aħna niftakru b'mod partikolari fil-passjoni ta' Ġesu. Din il-ġimgħa li bdejna niftakru wkoll fl-Omm imnikta ħdejn is-salib ta' Bina. Hawnhekk kafferorore pinġa kwadri straordinarji li fakruna fid-duluri ta' Sitna Marija f'din il-parroċċa ddedikata lil Marija Kewkba tal-Baħar. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex aħna nidħlu fl-ispirtu ta' dawn il-ġranet. Nitolbu għal tant nies li b'ġenerożità kbira jgħinuna nidħlu fl-ispirtu ta' dawn il-ġranet. Tant wirijiet dwar il-ġimgħa l-kbira, tant rappreżentazzjonijiet, tant inizjattivi sbieħ li għamlu
it-tessut soċjali tagħna sabiħ. Ejjew nitolbu wkoll għal dawn il-voluntiera li jagħtu ħajjithom biex lilna jgħinuna nitlu fl-ispirtu ta' kemm ħabbna Ġesu. Waqt li niftakru f'din l-imħabba kbira, narfu ħtijietna u nirrealizzaw kemm għandna bżonn il-ħniena tiegħu. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna nagħixu b'dik l-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għal-mewt għalina. U li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej li fetaħ triq fil-baħar, mogħdija fl-ilmijiet qawwija, dak li ħareġ karrijiet u żwiemer, eżerċti u rġiel qalbina f'daqqa, inxteħtu fl-art biex aktar ma qamux, inħlow bħal ftila u ntfow. La tiftakrux iżjed fi ġrajiet li moddi, la taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejjer nagħmel ħaġa ġdida, feġġet issa, għadkom ma ttendejtux. Se niftaħ triq fix-xari, xmajjar fid-deżert. Ifaħruni il-bejjem selvaġġi, ix-xakalli u wliet in-nam. Għax noħroġ l-ilma fix-xari, xmajjar fid-deżert, biex nisqi il-poplu tiegħi, il-maħtur tiegħi, il-poplu li sawwart għalija biex ixandar it-tifħir tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Kbir femilu il-mulej magħna, flimkien il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjassja ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-silna. Flimkien kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulej magħna, u aħna bil-ferħ imtlejna. Flimkien kbir femilu il-mulej magħna. Biddel mulej xortina bħal widien tan-negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu bana ta' ferħ. Flimkien kbir femilu il-mulej magħna. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru iż-żerriegħa żrieħ. Iżda huma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru il-qatat f'idejhom. Flimkien kbir femilu il-mulej magħna.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol Filippin. Ħuti, jien not kollox bħala telf, ħlief ħdejn il-ħlieħ kbir li hemm fil-li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rid nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lil Kristu u ninsab fih. Mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi, dik li ġejja permezz tal-liġi, iżda dik li ġejja permezz tal-fidi fi Kristu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid nara flilu u l-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u naqsam id-batijiet tiegħu u nsir nixbu fil-mowt biex jirnexxieli nikseb il-qawmien mill-imwiet. Minix ngħid li jien ġa ksibtu jew li jien ġa perfett, imma nross il-qudiem biex naħtaf dan bħalma Kristu Ġesu ġa ħataf lili. Ħuti, jien ma jidirlix li jien ġa il-ħaqtu, imma ħaġa waħda ngħid, waqt li ninsa lil ta' warajja kollu, jiena nagħmel ħilti kollha biex nilħaq dak li hemm qudiemi. Niġri l-qudiem lejn it-tmiem biex nilħaq biex nikseb il-premju li għalih Alla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Erġgħu duru lejja b'qalbkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebħ raġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittiba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mallem, dil mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi daw baqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom: Min fostkom u bla dnub jitfala' hu l-ewwel ġebla. U raġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuh. Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, qalilha Ġesu.
mur u millum il-qoddim tidni b'xi żjed. Din hija l-kelma tal-mulej. Arawni sejjer nagħmel ħaġa ġdida. Feġġet issa. Għadkom ma ttendejtux. Din il-mistoqsija tal-profeta Iżajija tatina ċavetta biex nifmu dak li jagħmel Ġesu illum. F'dan il-ġojjel fl-ewwel 11 vers mill-kapitlu 8, uniku għall-Vanġelu ta' Ġwanni li l-istudjużi jgħidilna il-komunità Nisranija fl-ewwel sekli kienet taf bih dan l-inċident ta' Ġesu u kienet l-insistenza tal-komunità li jidħol f'wieħed mill-Vanġeli. Għaliex il-komunità Nisranija femet li din il-laqgħa ta' Ġesu mal-adultera kellha messaġġ qawwi importanti. Għaliex bħal kull wieħed waħda minna l-ewwel insara fehmu li Ġesu kellu il-qawwa iġedded tassew kollox. U l-aqwa tiġdid jibda mill-qalb tal-bniedem. Min huma l-protagonisti ta' din ix-xena li sseħħ fit-Tempju ta' Ġerusalemm? L-ewwel huma l-kittieba u l-Fariżej. Dawk li biex nirrepetu frażi għażiża għall-Apostlu missierna kienu isejsu il-ħelsien u l-fidwa tagħhom fuq il-liġi, fuq l-osservanza tagħha. Hemm ukoll din il-mara. Mara li skont min akkuża inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Mingħajr ma jissemmew fil-qalb u l-moħħ ta' din il-mara hemm żewġa li traditu u r-raġel li marret miegħu. Dawn ma jidhrux. Imma li hemm mara li nqabdet fil-fatt fl-adulterju, fl-infedeltà lejn żewġa, f'dak li għamlet hemm żewġa u r-raġel ma min marret. U hemm raġel ieħor, Ġesu. U Ġesu b'dak li jagħmel iġedded kollox. Ġgajta ta' Fariżej li l-uniku fokus tagħhom fil-ħajja frott ir-rabja, frott il-frustrazzjoni jew lejra ma nafux, kienu ħsiebhom li jikkundannaw. U l-kundanna dan il-kuntest partikolari tieħu il-libsa ta' min igara l-ġebel. Nisa bħal dawn skont il-liġi għandhom jiġu imħaġra. Ejjew nieqfu ftit laħwa biex nirrealizzaw kemm il-darba aħna stess individwalment bħala soċjetà inħossuha faċli iżjed inkunu nies lesti biex ingaraw il-ġebel lil xulxin. Kemm il-darba konna fikla bejnietna għand tal-ħanut, fuq l-internet,
u tkazajna b'xi ħadd, sekzikna kontra xulxin. Gossip became our life and our hobby. Dak ukoll dgara l-ġebel. U kultant taħbidek ukoll wara xi fake profile. Jew xi nom de plum. Imma l-ġebel tgaraħ xorta. Imma tkun iżjed godart jew miskina. Ġesu jaf li din il-mistoqsija li jpoġġulu hija nasba bħal ħafna oħrajn. Ejjew niftakru x'jgħidu l-istess kapijiet lil Pilatu. Aħna m'għandniex il-qawwa nikkundannaw il xi ħadd tal-mewt. Imma lil Ġesu irriduh jikkundanna lil din il-mara għat tħaġġir. U jieqaf dritt. U jitrasforma ġgajta li kunt tikkundanna f'grupp ta' rġiel li jifmu li huma wkoll żbaljaw, huma wkoll midinbin. Iħallu l-ġebel hemmhekk minn fostkom u bla dnub jitfalaqu l-ewwel ġebla. U l-mulej dak il-grupp ta' rġiel irrabjati li jafdaw biss fil-liġi li jridu jonżbuh jittrasformhom, iġeddidhom. Bħalma jġedded ukoll lil dik il-mara. Mara, ħadd ma kkundannak. Ħadd, Sinjur. Mill-anqas jien ma nikkundannak. U kellu dritt forsi, għaliex il-kriterju li għażelu kien wieħed, minu bla dnub. Minu bla dnub. U li bentalla magħmul bniedem il-ħaruf bla teba kien l-uniku raġel f'din il-laqa li kien bla dnub. Iħares ħarsa ta' ħniena lejn din il-mara tittallab għal ħniena u jgħidilha lanqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Ma jgħidilix għamilt tajjeb ta' ma jagħtilix u iva ma jimpurtax u mhux xorta. Iġġedded. Ġeddet lil min ikkundanna u lilha wkoll ta' ħajja ġdida. U allura nifhmu is-sens ta' dak li Pawlu l-Apostlu jgħid fuq innifsu llum. Waqt li ninsa lil ta' warajja kollu, jiena nagħmel ħilti kollha biex nilħaq dak li hemm qudiemi. Niġri l-qudiem lejn it-tmiem biex nikseb il-premju li għalli ħalla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. U x'inhu l-aġenda li jagħmel l-Apostlu missierna għalih innifsu? U jkompli dan il-proċess kontinwu ta' tiġdid. Għax jekk jgħallimna xi ħaġa Pawlu llum huwa li dan it-tiġdid mhuwiex mument u jieqaf imma huwa proċess. Irrid naraf lilu u l-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu id-batijiet tiegħu biex isir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmien mill-imwiet.
L-awgurju tiegħi għalija u għalikom l-aħwa. Aħna nibdew dawn il-ġranet qaddisa tant qrib il-passjoni u l-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Li nħalluh iġeddidna minn komunità li nitfgħu il-ġebel għal xulxin, insiru komunità li narfu b'umiltà il-bżonn tal-ħnina tiegħu. U nilqgħu minn għandu l-istedina biex niġġeddu tassew. Mur millum il-qudiem tidnibx iżjed. Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mlej wieħed Ġesu Kristu, Eben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti fid-dawl ta' din il-kelma għażiża ta' Ġesu, ejjew nitolbu li f'dawn il-jiem qaddisa tar-Randan inħallu lil Mulej iġeddet il-qalb tagħna. Nitolbu. Niftakru fil-Papa Franġisku nitolbu ħafna biex il-Mulej ibirku bis-saħħa, bil-paċenzja, b'sens qawwi ta' ħjume għax għandu bżonn. U niftakru wkoll fi żjara tiegħu fostna għax meta ġie ħabbar ukoll dan il-Vanġelu li smajna llum u tagħna meditazzjoni sabiħa fuq din il-laqgħa ta' Ġesu mal-mara adultera. Nitolbu għal-dussija tiegħu il-Papa, nitolbu. Nitolbu għal kull min qed jgħinna f'dawn il-ġranet biex nitlu fl-Ispiritu qaddis ta' dan iż-żmien tal-Passjoni ta' Ġesu, tant predikaturi, l-konfessuri tagħna, tant volontira li jgħinuna bl-arti tagħhom, bil-ġenerożità tagħhom. Nitolbu biex il-Mulej ikun għalina il-koll ta' faraġġ u ta' veru ħajja. Nitolbu. Nitolbu għal-leaders tad-dinja kultant ħares lejhom u tħokk rasek. Nitolbu biex il-Mulej jagħtihom għaqal u umiltà. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, tant vittmi innoċenti tal-kefrija tal-bnedmin. Nitolbu. Nitolbu għal membri kollha tal-parroċċa ta' Stella Maris ta' Sliema biex il-Mulej iberikkom u jagħtikom fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Din il-ġimgħa li ħanna l-Maltin u l-Awċin ngħidula l-ġimgħa tad-Duluri ew inselmu lil-Om Ġesu ħdejn is-salib ta' bina. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ħati widna talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu t-tagħlim tal-fidi nisranija bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, mismurtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħib ħati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda imma d-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Imqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-salva, il-qawwa, glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj,
bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlistni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
nitolbu. U Alla li tista' kollox lilna li nitqarbu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu għodna dejjem fost il-membri tiegħu u li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-arċipriet, il-membri kollha tal-kleru, lilkom membri eżiż tal-parroċċa ta' Stella Maris ta' Sliema tal-ilqajtuna hawn illum. Nitolbu ħafna għal xulxin biex dawn il-ġranet qaddisa iwasluna biex nifmu tassew kemm Alla jħobbna, ma ġiex biex jikkundannana imma biex jeħlisna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa fil-5 ħadd tar-Randan mill-Knisja Parrokkjali ta' Stella Maris f'ta' Sliema. Hekk kif qed inkomplu noqorbu lejn il-ġimgħa mqazza, inħeġġukom sabiex fil-ġranet li ġejjin tattendu għall-eżerċizzji spiritwali fil-parroċċi kif ukoll il-purċissjoni tad-duluri. Tistgħu tiċċekkjaw il-ħinijiet tal-purċissjoni fil-parroċċi tagħkom billi tidħlu fuq randan.knisja.mt/duluri. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.